L-edwa tajba din is-segu huwa News Breakfast l-lum it-tnejn 26 ta' Ġunju l-lum it-tnejn nagħtu bidu għall-aħħar ġimgħa ta' News Breakfast ukoll kif din il-ġimgħa fil-fatt tiġi fit-tmiema l-iskeda ta' Wan. Intant il-programm tal-lum ser neddikaw għal dak illi ġara matul il-jum tas-sibt ser naraw fil-fatt dak illi ikkaratterizza il-ġurnata tas-sibt meta sar il-ftuħ uffiċjali ta' 13 il-Parlament u flimkien mal-missiedna tagħna ser niddiskutu partijiet mid-diskors li għamlet il-President ta' Malta Mer-Lewis Calero Pereca meta prezentat il-vizjoni u l-ħidma ta' dan il-gvern għal 5 snin illi ġejjin propju fid-diskors tal-ftuħ tal-Parlament. Ser nisimgħu siltiet mid-diskors tagħha u mbagħad mal-missiedna ser niddiskutu. Però qabel xejn se nsegwu mill-ewwel l-aġġornament tal-aħbarijiet, ħalli wara kif niġu lura fl-istudio nagħmlu wkoll analiżi tal-ġurnali. Il-liġi dwar żwieġ indaq sturi biċ-ċar kemm għal dan il-gvern l-ugwaljanza hija prinċipju fundamentali, tant li ħajkun evidenti mill-ewwel jum ta' ħidma. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal il-prinċipju bażiku ta' ugwaljanza huwa rifless fil-mod ta' kif inhi miktuba l-istess liġi. Liġi li mhix sempliċement emenda fil-liġi tal-Unjoni Ċivili iżda emenda fl-att oriġinali taż-żwieġ. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellem ukoll dwar tmiem il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea u stqar li kull min kellu xi tip ta' involviment tal-Presidenza Maltija għandu biex ikun kburi, partikolarment għax mal-Ewropa kollha pajjiżna wera kemm hu kapaċi li jasal il quddiem. L-abbozz ta' liġi propost mill-gvern li mistenni emenda l-att dwar iż-żwieġ se jippermetti li 200 koppja jkollha l-possibilità li jibdlu l-Unjoni Ċivili li daħlu fiha fiż-żwieġ. Biex jidħol fis-seħħ il-kunċett ta' żwieġ indaqs, l-abbozz se jneħħi l-varji referenzi għar-raġel u l-mara li hemm fil-liġi preżenti u billi jinbidlu bil-kelma konjugi, fil-waqt li se jkun ikkjarifikat li żwieġ ċivili mhux limitat biss għal koppji eterosessuali. Se jsiru emendi wkoll fil-formoli legali taż-żwieġ fiċ-ċertifikati ta' twelid u dokumenti oħra sabiex ikunu rikonoxxuti koppju ġenituri tal-istess sess. Intant l-abbozz ta' liġi ma jikkonċernax biss lill-koppji tal-istess sess u LGBTIQ iżda se jimmodernizza aspetti tal-liġi taż-żwieġ li sal-lum għadhom tradizzjonali. Il-liġi se tkun diskussa fil-Parlament tul il-jum ta' tnejn fl-istess waqt li se jkunu diskussi l-estimi finanzjarji tal-entitajiet tal-gvern. Fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ta' nhar il-ġimgħa kellu wkoll diskussjoni taħraq dwar il-liġi taż-żwieġ indaqs. Kien hemm min qal li Simon Busuttil iddikjara vot favur il-liġi taż-żwieġ bejn persuni tal-istess sess mingħajr ma kien jaf x'se jkun propost. Fil-fatt il-Grupp Parlamentari ħaseb li se jkun hemm bidla biss fl-isem tal-Unjoni Ċivili. Imma il-Gvern ippropona bidla flatt dwar il-liġi taż-żwieġ. Deputati Nazzjonalisti xejn huma komdi b'dan anke jekk aċċettaw li jivvutaw iva. Numru ta' deputati parlamentari li rridu free vote dwar is-suġġett għal skont huma liġi tmur kontra l-mandat li għandu l-gvern. Fil-fatt jirriżulta li għalkemm se jivvutaw favur dawn id-deputati għamluha ċara li se jkunu qed iresqu emendi. Adrian Delija konferma li se jkun kandidat għat mexxija tal-Partit Nazzjonalista. L-avukat magħruf fiċ-ċriki tal-Partit Nazzjonalista huwa kandidat favorit mal-establishment tal-Partit Nazzjonalista. Dan it-tarif mill-qalba tal-Partit Nazzjonalista kien ikkonfermat fl-aħħar sigħat u stess ikkonferma l-kandidatura ma' diversi gazzetti. Delija, president tat-tim tal-futbol ta' Birkirkara, mhuwiex deputat parlamentari u fost oħrajn mistenni kollu fit-telli għamew lid-deputat Awċi Chris Said. Chris Said urrabjat ħafna b'din id-deċiżjoni u l-appoġġ li qed jingħata Delija. Appoġġ li qed iwassal biex Claudio Grech jikkunsidra bis-serjetà jibqa' barra mit-tellieqa. Ftit xhur qabel tibda l-ewwel sena akkademika tagħha f'pajjiżna l-American University of Malta għandha miftuħa sejħa l studenti Maltin biex japplikaw għal boros ta' studju. Saħansitrem postijiet riservati għal studenti mit-tlet ibliet. L-investiment miljunarju fil-qasam edukattiv tal-EUM inġib mill-gvern il-leġiżlatura li għaddiet u ħoloq bilanċ bejn il-ħtiġijiet tal-investituri u komunitajiet Maltin. Għal din is-sena l-EUM qed toffri 700,000 euro f'pakketti ta' boros ta' studju u dawn jingħataw fuq diversi merti. Partikolarment l-eċċellenza akkademika it-mexxija soda s-servizz lil komunità. Hemm 10 boros ta' studju fuq 4 snin għal studenti Maltin li tlieta minnhom huma riservati għal studenti tal-Kottonera. L-istudenti prospettivi għandhom sal-aħħar tax-xahar biex japplikaw.
Kien moment emozjonanti għal Paulini meta fil-kolleġjata dedikata l-istess qaddis inħarġet minniċċa l-istatwa ta' San Pawlu tpoġġiet fi spazju prominenti. Ħruġ li fisser il-bidu taċ-ċelebrazzjoni tal-Festa ta' San Pawl, festa li din is-sena hija speċjali u dan għax qed jitfakkar l-1950 sena mill-martirju tal-qaddis li ġab il-fidi Kattolika f'pajjiżna. Anniversarju li qed ikun immarkat madwar il-Belt Valletta kollha u dan permezz tar-relikwa tal-kolonna li ntużat fil-martirju. Verament il-festa ta' San Pawl tasal għal kulħadd, nar l-imnarja San Pawl se jkun qalb lin-nies billi se jieqaf ħdejn il-qampina li tfakkar it-tieni gwerra dinjija, waqfa li tfisser sens ta' tiġdid tal-fidi. Lura fl-studio se naraw it-basir ta' temp għallum it-tnejn 26 ta' Ġunju, il-fatt it-temp mistenni jkun xemxi u sħun, viżibilità tajba, riħ moderat mill-punent li jisir ħafif għal moderat mill-beach. Temperaturi l-għala 34 grad Celsius l-inqas 23 grad indiċi u V10. Bar ħafif imbagħad ftit li xejn temperatura tal-baħar 24 grad Celsius. Mijaj fil-studio issa naqdet Brioni Bartolo, bonġo Brioni. L-adwa tajba li l-aktriċa kifu koll il-telespettaturi kolla ta' wan, erba ġurnali għallum 26 ta' ġunju se nibdaw koll propju bil-gazzetta ta' l-Orizzont fl-ewwel faċċata naraw kif Busuttil kien les jibqa' telfa iżar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għal dan il-bieraħ waqt intervista fuq ir-radju u indika li kien jikkonsidra li jibqa' fit-tmun li kieku t-telfa elettorali ma kienx daqshekk kbira. Kienet intervista wkoll turi li Simon Busuttil minkejja t-telfa wkoll kbira li reġa' kiseb il-Partit Nazzjonalista għadu maqtuħ mir-realtà u għadu wkoll fl-idea li n-negattività u l-mibeda ma kienx sensetat kienet u kol se tiġbet l-elettorat biex jażel il-Partit Nazzjonalista. Artiklu ieħor fil-Gazzetta l-Orizzont illum l-ewwel seduta tal-Parlament il-ġdid, l-ewwel liġi diskussa se tkun dik dwar iż-żwieġ bejn koppji tal-istess sess, liġi li mhux se tkun qed tiddilja wkoll biss bejn żwieġ ta' koppji tal-istess sess imma wkoll se tkun qed tikkonsidra wkoll l-ugwaljanza anke bejn koppji żwieġ ta' koppji eterosessuali kif ukoll se nkunu qegħdin naraw aktar fil-ġurnali l-oħra. U illum ukoll se tkun l-ewwel seduta wara li s-sibt rajna l-ftuħ uffiċjali ta' 13 il-Parlament mill-Indipendenza l-hawn. Fl-istess paġna, fl-ewwel paġna tal-Orizzont ukoll naraw ir-ritratt tal-monument il-ġdid li fetaħ fi Żurrieq għall-festa tal-Karmlu issa wkoll li beda l-istaġun ta' diversi festi fir-ħula u l-villaġġi Maltin. F'paġna 4 tal-Orizzont naraw kif Adrian Delija se jkun qed jikkontesta għall-kap tal-Partit Nazzjonalista. U ġdid li forsi xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn. Pero fl-istess waqt minkejja li huwa wiġdejt ukoll huwa persuna li qatt ma kien involut fil-politika għal daqsnant l-esperjenza politika mhix waħda kbira u allura forsi mhux dak mhux l-aħjar għażla li forsi bħalissa l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn sabiex ukoll jerġa' jiġġedded kif verament għandu bżonn. U fl-editorial ta' Josef Karwana u l-istess f'paġna 4 Komunità Nazzjonali jagħmel referenza għal suċċessi li kellu l-Prim Ministru Joseph Muscat, suċċessi ekonomiċi, suċċessi fejn naqas il-faqar, però b'referenza partikolari l-akbar suċċess kien tal-Komunità Nazzjonali li nirxielu jaqgħad poplu li fiha kull wieħed u waħda minna jħossu li huwa involutu li għandu sem u jista' jagħti kontribut xsiewi fis-soċjetà. Mill-Orizzont ngħaddi għan-Nazzjon l-ewwel faċċata Lajl of MTV iktar tard din il-ġimgħa se jkun qiegħed jerġa' jsir f'pajjiżna sigurta akbar mis-soltu. Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jirrappreżenta l-valuri u l-prinċipji tiegħek dan kien il-kliem tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil il-bieraħ waqt intervista fuq Radio 101. Min-Nazzjon at Times of Malta fil-faċċata PN will support new law on marriage, God's definition should stand, says Archbishop. Fil-fatt wara li l-bieraħ ħarġet l-aħbar li
xi esponenti tal-Partit Nazzjonalista fil-membri parlamentari mhux qed jaqblu mal-liġi għal kif proposta u xtaqgħu li jkun hemm vot liberu sabiex ikunu jistgħu kulħadd jivvota kif irid. Il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil ħareġ jgħid li l-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jagħti s-support tiegħu għal din il-liġi u tagħmel nifakkar hawnhekk li meta l-Partit Nazzjonalista ġi affaċċjat biex sabiex jivvota favur l-Unjoni Ċivili dawn baqgħu gallarija u astjenew minn flok ħadu stand fuq din il-liġi u għalhekk issa wkoll minkejja li l-Partit Nazzjonalista appoġġiha fuq il-manifest elettorali tiegħu li kieku ġie elett kien ser idaħħal dan iż-żwieġ l-ugwaljanza fi żwieġ għal kulħadd, però jidher li xi membri parlamentari fih dan il-Partit Nazzjonalista mhumiex qed jaqblu ma' dan. U artiklu ieħor fil-faċċata ta' Times of Malta, main school break should be at least 1 hour. Konsulent espert Karl German saħa li sabiex tiġi indirizzata l-problema tal-obeżità hemm bżonn ukoll li jiżdied il-ħin li għandhom l-istudenti sabiex ukoll ikunu jistgħu jagħmlu eżerċizzju għalhekk dan għandu jiżdied għal sija sħiħa. Fl-opinjoni tiegħu wkoll ikkunsidra suġġerixxa li jkun hemm charter tal-istudenti bid-drittijiet li kull student u student għandu jkollu anke b'mod speċjali fejn jidħol l-eżerċizzju. U ritratt fit-Times of Malta wkoll naraw l-istatu ta' San Pawl ħirġa mill-Knisja tal-Belt Valletta sabiex timmarka wkoll anniversarju mill-martirju ta' San Pawl. U fuq marbuta mal-istess liġi li se tkun qed tiġi diskussa llum fil-Parlament, paġna 4 u paġna 5 ta' Times of Malta, naraw ukoll diversi punti li din il-liġi se tkun qed tbiddel fosthom ukoll li minn flok nirreferu għal ġenituri bħala missier u uhom ser inkun qed nirreferu għalihom bħala ġenituri biex ma jkun hemm l-ebda distinzjoni bejn is-sess tal-ġenituri. Anka wkoll minn flok se jirreferu għal mara, għal koppja bħala l-mara u r-raġel se jirreferu għalihom ukoll bħala koppja u fuq kollox xi ħaġa wkoll se jibbenefikaw minnha anka koppji eterosessuali hija li l-għażla tal-kunjom ukoll li issa ir-raġel ukoll se jkollu l-għażla li jieħu l-kunjom tal-mara u mhux se tibqa' l-mara dejjem tieħu l-kunjom tal-raġel jew iż-żomm tagħha biss. U l-aħħar ġurnala llum il-Malta Independent naraw li 6 injured after car hits crowd celebrating aid in Newcastle. 6 weġġa wara li kien hemm incident fi Newcastle, però l-pulizija ma temminx li dan seta' kien ukoll incident marbut ma' attakki terroristiċi. Fl-istess faċċata tal-Malta Independent naraw kif il-kunsiliera Desiree Attart fiħdan il-kunsil ta' Marsa Skala temmen li l-ġerma għandha titwaqqa' qabel ma jibdew diskussjonijiet fuq żviluppi ġodda fil-fatt b'referenza għall-istorja li kienet ġiet ippubblikata fil-Malta Independent fejn intqal li l-kunsil kellu qudiemu zewġ proposti li jinvolvu kostruzzjoni u żvilupp f'dan is-sit, però Desiree Attart ukoll saħqet li dan għandu jsir wara li titwaqqa' l-ġerma u mbagħad ikunu jistgħu jiġu diskussi wkoll il-proposti il-ġodda. F'paġna 5 inizjattiva sabiħa sabiex inkomplu nieħdu ħsieb aktar l-ambjent tagħna issa beda s-sajf. Bedaw aktar l-attendenza lejn il-baħar u għalhekk kien hemm inizjattiva sabiħa minn 20 buqgħaddas sabiex ukoll titnaddaf ih tal-baħar din l-istorja tinsab f'paġna 5. U fl-aħħar paġna tal-Independent naraw ritratt sabiħ tal-mitħna ta' kola, mitħna li hija waħda minn 80 sit storiku li ġew restawrati fl-aħħar 4 snin ta' gvern Laburista wkoll sabiex ukoll il-patrimonju kulturali u storiku ta' Malta wkoll inkomplu nippreservawh.
Dakken it-tmim ta' dan il-ġurnal trixa fidi. Brioni, dan naħseb u l-axħar analizi maħna u xe. Ekku, ekku, l-mumkin l-axħar wieħed. Li għal insaqsik tal-axħar, l-esperienza kif kienet, inti bdejt maħna mill-bidu nissa ngħidu minn Settembru, wasalna fit-tmim l-axħar ġimgħa tal-iskeda, xi affarijietek li ma kontx qed tistenna ma nafx. Kienet esperjenza sabiħa mhux dejjem faċli tqum kmieni biex tanalizza l-ġurnali, però tista' tgħid li kienet esperjenza sabiħa u li titgħallem ukoll ħafna minnha. Bjoni, grazzi ħafna tal-li kont magħna tul l-iskeda kollha wkoll. Aħna minn hawnhekk ngħaddu għall-waqfa qasira ta' riklami jibqgħu magħna għaliex kif niġru għandi l-mistiedna u se nibdew niddiskutu dak li ġara s-sitt. OSS Saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Model duo klima oli 20 cm, latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. Ouch! Bye! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. OSS. Comfort at its best. Kreditu bxejn ma' Rettax Phone. Kull min jaqleb Rettax Phone jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn bidden in-numru. Iżomm li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed minn ħwienet ta' Rettax Phone. Keep in touch with Rettax Phone. Terminu kundizzjonijiet japplikaw. L-istejjer kważi kważi tkun tixtieq li jgħixhom ukoll. Hawnhekk kien biċċa mir-red district ta' dak iż-żmien ta' qabel u wara l-gwerra. Ħarsa da' stretta. Balzunetta Towers, l-aktar kabaret imqareb ta' Malta. Fuq barra, fi Pjazza Teatru Rjal, mil-11 sa' 16 ta' Lulju. www.balzunettatowers.com jew 212-2316. M'għandekx ħin u trid tevita traffiku? Għamel ix-xirja online fuq sparkylimage.com.mt u nieħdu ħsieb li waslulek l-ordni sa wara l-bib. Il-prezzijiet ta' Sparkylimage għalik minn fejn trid u fi x'ħin trid. Prezzijiet tajbin u offerti kuljum fuq saqijiet minn Silvia Bazar. Jarmulek ukoll is-saqq u l-antik. Ċempel 21-666-488. Malta fottew għaw tfal batew. Pur ħallini u it-laqlem konna wadna neħixu f'pajjiż tal-Mickey Mouse. Tbaqqan xi kanton! Terda mhux xi mustardina? Iqaf ħija tnejjek bija qiebes ħafna simklin bija. Yeah, yeah, iż-żibġa kont tilabbija fit-triq. Insuwar. Ha!
Il-tfajliet, per eżempju, jien minn xreta ta' tarda tagħhom ġifier it-tlieta għażlu xulxin. Jien ġejt biex nara fil-logħba, mhux nara mat-tim. Tieni prova nkun ok magħhom imma jekk ma jridux. Biex biċċa tiegħi biċċa tagħhom. Nilabu l-logħba f'liema sens nabu l-logħba, tara l-bira hekk kellha bżonn lajnuna enta. Le, mbagħad ovvjament hemm ovvjament ħajntqal dal-paroli. Tibi għanas mu waħda jidħol mill-oħra ħajoħroġ. L-Ikerix illum fit-8:30 fuq 1. Nilqakom lura magħna kif għedt fl-introduzzjoni ta' dan il-programm illum il-programm tagħna ser niddedikaw għal dak illi ġara s-sibt. Ser ngħaddu mill-ewwel biex insegwu dan is-servizz qasir, servizz li fih ser naraw x'kienu l-avvenimenti biex ngħidu hekk li karatterizzaw is-sibt illi għadda. Jidher illi hemm xi problema dak is-servizz insegwuh wara mhux problema, ser nintroduċi mill-ewwel il-mistiedna li għandi miegħi għandi l-ex-membru parlamentari Charles Manjon u l-president tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Alex Saliba. Bonġu, grazzi talli inqattu magħna. Ser insegwu mill-ewwel l-ewwel parti tad-diskors tal-President ta' Malta li għamlet is-sibt fil-ftuħ tal-Parlament, ħalli kif niġu lura nitkellmu niddiskutu dwar il-qofol tad-diskors tal-President biex ngħidu hekk. Pajjiżna jista' jimxi verament il-qudiem bħala poplu wieħed bl-għaqda u fl-għaqda. Bdiet id-diskors hekk u tista' tgħid li fukatu fuq l-għaqda. L-għaqda semmit ħafna anke matul il-kampanja elettorali, ġifier nistgħu ngħidu l-kampanja tal-Partit Laburista wkoll kienet ibbażata fuq dan il-kunċett tal-għaqda. Għaliex ħaseb li kien issa wasal iż-żmien li qed ninfasizzaw daqshekk bħala fuq l-għaqda tagħna bħala pajjiż? Naħseb li l-kampanja elettorali kienet waħda diviżiva għandek il-partit u l-Prim Ministru Joseph Muscat titkellem fuq l-għadda, fuq in-nazzjon, fuq il-pajjiż li rridu nimxu qudiem flimkien bħala pajjiż wieħed minkejja d-differenzi, minkejja l-opinjonijiet diversi, minkejja forsi l-perspettivi li jkun diversi, ma fl-aħħar mill-aħħar aħna l-kol Maltin biex forsi nuża frażi li tintuża ħafna. Però mbagħad min-naħa l-oħra kellek li kienet kampanja personalizzata, ngħidilha vicious, anke li tattakka personalment l-individwi, il-Prim Ministru u anke persuni oħrajn. Allura tinqala dik id-diviżjoni bejn familja oħra, individwu u ieħor li kienet tinħass kienet palpabbli u naħseb li il-diskors tal-President il-biraħ jaqgħod ħafna mal-diskors li kien għamel, l-aħħar diskors li għamel Prim Ministru għal elezzjoni fuq il-fosos ta' li ejja niġbdu l-pajjiż flimkien għamel appell qawwi u jgħid u fil-fatt wera matul il-kampanja li ma jmhux personali, imma wieħed ukoll li ħajagħmel ħiltu biex il-pajjiż jingħaqad u l-isfidi li għandu pajjiżna quddiemna x'anke il-fatt li sejjer intajjeb u l-ekonomija tagħna hija vibranti toħloq l-impjiegi għandek it-qassim tal-ġid, jiġifieri l-elementi kollha li jagħmlu ekonomija b'saħħitha veru, mhux sempliċement inflazzjoni qed ngħidulha babbel bużija, għalhekk ma ekonomija toħloq l-impjiegi żidet fil-pagi, tittib fil-soċjali, allura hemm dak l-elementi kollha. Imma xorta waħda rridu ninsew li aħna pajjiżna hija ekonomija miftuħa, dak li jiġru barra l-pajjiż jimpatta ħafna fuqna u allura rridu fil-qasam ekonomiku u nenfasizza l-qasam ekonomiku għax naħseb il-Prim Ministru ili għamel li jekk ma jkollniex ekonomija li tkun b'saħħitha illi tirrendi idħul ma jkunx nistgħu nindirizzaw il-faqar, ma jkunx nistgħu inkabru il-housing soċjal, ma jkunx nistgħu nindirizzaw il-problema anke jew l-isfida li għandna tal-kirjiet għolin, ma jkunniex il-finanzi biex nassiguraw wintejbu is-servizzi tal-edukazzjoni, tas-saħħa, tas-sigurtà. U daw l-elementi kollha li minn żmien għal żmien iġibulek dawk ix-shifts jew dawk il-kambjamenti li jiġu ma' żmien. U dan kollu biex jitwettaq irridu nkunu pajjiż kollettiv. Huma tagħmel pajjiż kollettiv ma jfissirx illi jkollok oppożizzjoni illi tgħid iva lill-Gvern. Aħna rridu oppożizzjoni li fejhem il-kritika tagħmel kritika u tkun kritika li tkun kostruttiva. U li wkoll li meta tagħmel proposti
Naħseb palma minna dejjem jiena niftakar fil-parlament il-gvern dejjem kien ikkonsidra dak il-proposti u fej kienu validi u tajbin ħitu qdem on board. Ġifieri kien hemm ħafna liġieti hekk ħafna drabi n-nies jiftakru dak il-ġlied li jkun hemm fil-ġlied fla virgolette. L-argumenti li jkun hemm fil-parlament iktar personalizzati, imma issa dak li jkunu suġġerimenti, proposti li jkunu validi they are taken on board. Naħseb li l-gvern jagħmel sew li jagħmel dejjem imma s-taħħar mill-aħħar tittiġi min-naħa tal-oppożizzjoni li tkun oppożizzjoni kostruttiva kemm lokalment u iktar idu nkunu pajjiż, nuru li aħna pajjiż maqgħud barra minn xtutna. U dan naħseb hija xi ħaġa li qajmet ħafna diskussjoni. Jekk barra minn xtutna meta nkollna aħna sfidi jew challenges minn pajjiżi oħrajn. Palissa l-iktar li għanna huwa fuq is-sistema ta' tassazzjoni ta' pajjiżna. L-intenni bil-qawwi, mhux veru li tagħti lok għal evażjoni tat-taxxa jew avoidance tat-taxxa. Hija sistema ta' taxxa li hija trasparenti ħafna, aċċettata mill-Kummissjoni Ewropea fis-sena 2008, aċċettata mill-istituzzjonijiet internazzjonali, il-Bank Mondjali, il-Bank ta' Investiment u l-OECD. Daw kollha jaċċettawha. U aħna hija sistema li hija trasparenti. U li hija t-tina għax hija prattika, hija flessibli u tista' tuża f'sens tajjeb ħallitejn u tħajja l-investiment. Dak huwa ta' vantaġġ għalina. Għalhekk il-Prim Ministru waħda mill-okkażjoni fi Brussels qal fejn tidħol it-tassazzjoni dak huwa esklusiv tal-pajjiż u aħna rridu nħarsu. Ħalla ħares ma nkunux aħna li nħarsu l-vantaġġi li għandna bħalma jagħmel kull pajjiż. Il-Ġermanja tħares il-vantaġġi tagħha, Franza tagħha, Taljani tagħha, kulħadd iħares tiegħu u nifhimha. Allura dak irridu aħna wkoll nifhmuh u nispera li barra l-pajjiż qed ngħid dawn huma sfidi reali li bdew naraw issa forsi għaddej is-sajf qishom jintesew ma mbagħad insubuhom mawixna li rridu allura effettivament bħala nazzjon wieħed bħala pajjiż wieħed niffaċċjaw. Mela se morru mill-ewwel biex insegwu dak is-servizz li konna naraw fil-bidu ħalli mbagħad niġu nkomplu niddiskutu wkoll dwar dak li se naraw issa. Jum importanti għad deputati li se jiffurmaw il-Parlament il-ġdid. Hekk kif fuq l-elezzjoni ġenerali ta' 3 ta' Ġunju saret iċ-ċerimonja tal-ftuħ uffiċjali ta' 13 il-Parlament. Qabel is-seduta inawgurali tal-Parlament il-ġdid, il-membri parlamentari flimkien ma' nisa u l-irġiel tagħhom attendew għall-qudisa tal-Ispirtu Santu ċelebrata mill-Arċisqof Charles Scicluna fil-Konkatedral ta' San Juan. War l-qudiesa il-membri parlamentari kollha mxew minn triq ir-Repubblika sal-Parlament. Biex war li nqrat il-proklama li tlaqqa l-Parlament, l-iskrivan tal-Kamra Sur Raymond Scicluna ara riżultati tal-elezzjoni ġenerali u tal-elezzjonijiet każwali. District. Segwiet l-elezzjoni tal-Speaker u tad-Deputat Speaker, fejn Anġlu Farrugia ġi konfermat Speaker għat-tieni mandat tiegħu. Fl-indirizz tiegħu id-29 Speaker tal-Kamra tal-Rappreżentanti għalli ħossu onorat li se jservi lil poplu Malti Għawġi għat-tieni darba f'din l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. U għedkom li b'dinjità bħalma dejjem għamilt u parzialità b'mod assolut fil-kuxjenza tiegħi inkompli l-ħidma tiegħi bħala Preżident tal-Kamra. Grazzi ħafna. Intażlet ukoll id-Deputat Speaker Claudette Buttigieg. L-impuls jgħid li biex inkanta xi ħaġa ma naħseb illi mhux il-lok, mhux vera. Il-Parlament ipproċeda bil-lira l-ħatrit. L-ewwel waħda kienet sal-Prim Ministru Joseph Muscat. Jiena Joseph Muscat solennement naħlef li nkun tassew fedili u leali lejn il-poplu Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Wara l-Prim Ministru il-Kap tal-Oppożizzjoni bda qatt appinna u bewsa fuq is-salib, is-67 membru parlamentari li se jiffurmaw il-Parlament il-ġdid ħadu l-ġurament sal-lealtà. Ftit qabel nofsinhar, l-Speaker ħareġ jilqa' lill-President ta' Malta Mer Luis Coleiro Preca fejn barra l-bini tal-Parlament kien hemm ukoll membri tal-Forzi Armati ta' Malta flimkien mal-banda tal-istess forzi li tawa salut uffiċjali u daqgħu lin-nu Malti. Wara diskors għal-ftuħ li fih il-President elenkat il-miri tal-gvern għal-5 snin li ġejjin, palma jiġri dejjem l-avviż tal-mozzjoni sar mill-iżgħar membru tal-Kabinet. Din is-sena fl-età ta' 28 sena il-membru parlamentari Laburista Rozjan Kutajjar. Wara il-Parlament aġġorna għal nhar it-Tnejn.
Dak is-servizz ta' stampa ċara ta' ġġara matul il-jum ta' s-sibt parti mill-avveniment kienet il-famuża mixja li ssir dejjem din id-darba kienet nitri Repubblika ovvjament tal-Parlament. Jiena kont hemmhekk preżenti u rajt anki matul il-mixja rajt il-Prim Ministru elementi li ħareġ ħafna anki matul il-kampanja Prim Ministru rip in-nies, jiġifieri dan kif ħareġ mill-Konkatedral ta' San Ġwan baqa' jiġifieri n-nies li kien hemm qed jistennew kien hemm min qed jippreżentaw l-kotba biex jiffirmhom, jiġifieri waqaf jitkellem magħhom lill-Michel Muscat tawa bukett tal-fir, jiġifieri kien hemm dak l-element ukoll ta' Prim Ministru rip in-nies. Wara l-kampanja li rajnija ħafna dan l-element fil-kampanja, kemm taħseb li huwa importanti li issa li għanna il-nafu il-parlament minn se jkun mamul, kif taħseb li ħankunu qed insostnuh dan l-element ta' li nkunu qrib in-niesu anki tal-għaqda li tansaħ qed fuq il-President fid-diskors tagħha. Eżatt, dan huwa partit illi tela fuq l-għajta tal-għaqda nazzjonali, kkampanja fuq l-għajta tal-għaqda nazzjonali u llum il-ġurnata verament qiegħed imexxi fuq dik l-għajta li ġi qelet fuqha. L-ewwel diskors tal-Prim Ministru ftit sigħat biss wara illi tħabbar ir-riżultat elettorali kien dak illi jisma' qiegħed insew id-differenzi aħna l-kol Malta. Dak kien il-messaġġ tal-Prim Ministru, Prim Ministru qiegħed niftakru għax dan huwa jiena ngħid il-kobor ukoll ta' dan il-partit, il-kobor ukoll ta' dan il-Prim Ministru. Dan kien partit, dan kien gvern illi nata tela b'maġġoranza kbira ħafna viċin dik illi ġibna tleġġimat ilu issa, erba' snin ilu. Gvern illi għalkemm kellu din il-maġġoranza kollha, din il-maġġoranza b'saħħitha. Kien partit u gvern li ġi attakkat b'mod ostili ħafna mill-oppożizzjoni. Storja wara l-oħra ta' gideb gambetta wara l-oħra biex jippruvaw jimminaw il-ħidma ta' dan il-gvern. Imma mbagħad kellek gvern li reġa' partit li reġa' nagħta l-istess fiduċja u baqa' saqajh mal-art. Ma kienx dan stajna konna vendik l-istintuman l-ewwel ħaġa illi tiġi quddiemek tgħid tismi ħan ivvendika ruħi. Ejha mpattija lill-avversarju politiku tiegħi. Ma kienx id-diskors ta' Joseph Muscat, ma kienx is-sentiment li rid jagħti lill-partitarji tagħna, ma qalx isma' kif kien jgħid anke kif kien qed tgħid anke l-Oppożizzjoni Nazzjonali se dak iż-żmien fil-gvern illi jisma' għandna maġġoranza ta' siġġu wieħed, għandna maġġoranza ta' 500 vot, ejja ngħaddu minn fuq kulħadd. Għax il-poplu tagħna l-maġġoranza dan ma kienx id-diskors tal-Prim Ministru, dan ma kienx gvern illi ġab maġġoranza tel vot, dan kien gvern illi reġa' l-darbuħra ġab maġġoranza ta' kważi 37,000 vot. Imma baqa' jisħaq baqa' jitkellem fuq l-aqda nazzjonali, baqa' jitkellem kontra diskors vendikattiv u huwa gvern ukoll li jankassa f'dan l-ewwel ċans hija inżommu f'moħħna wkoll il-format ta' din iċ-ċerimonja, din hija ċerimonja li tista' tgħid intirtet u l-idea warajja baqgħet tintiret mill-ewwel self-government li kellu dan il-pajjiż, jiġifieri l-speech from the throne, kif nafuħ il-diskors tal-President, huwa elenku tal-ħidma illi jrid imexxi il-programm illi jrid imexxi l quddiem dan il-gvern. Ġifri dan mhuwiex xi diskors li tagħmel impromptu il-President dak illi temmen fih biss, din hija dak illi jemmen fih il-gvern. U d-diskors rikonċiljattiv, id-diskors ta' aqda nazzjonali li mexxit quddiem il-membri parlamentari kollha, quddiem il-poplu Malti għawċi kollu, il-President nhar is-Sibt li għadda huwa dak illi verament jemmen fih il-gvern. Priorità assoluta illi ħad tkun dik ta' Joseph Muscat u tal-gvern Laburista ħad tkun dik illi nippruvaw issa ntaffu daqsxejn il-feriti minn din ta' din il-kampanja diviżiva illi mexxa il quddiem il-Partit Nazzjonalista ma' politika li l-poplu reġa' irriġetta b'mod totali b'vot qawwa ħafna, b'voċer ħafna. Ġifieri illum il-ġurnata tal-poplu ma tgħidilna biċ-ċar isma' jiena ma nemmix fil-ħidura politika, jiena ma nemmix fl-attakki personali, jiena nemmen f'Malta waħda, Malta maquda, f'poplu wieħed għaliex aħna ma naffordjawx bħala pajjiż taċ-ċokon tagħna bil-limitazzjonijiet fir-riżorsi illi għandna li nkunu poplu tal-aħmar u tal-blu, poplu ta' tribujiet, poplu illi nofs Malta tifraħ nofs Malta mdejqa, poplu tan-nofs Malta ma tkellimx il-parti l-oħra. Din mhix il-Malta li rdu ngħixu fiha. Dan naħseb huwa sens ta' kontinwazzjoni wkoll, jiġifieri l-2013 dan il-partit ingħata l-fiduċja għal mod ukoll kif mexxa kan, jiġifieri dak is-sens li qed issemmi inti nħass mill-2013 mhijiex ħaġa li nħassu. Dik hija kampanja biss. Hija l-ikbar problema ngħid jiena wkoll tal-Partit Nazzjonalista li dan il-messaġġ illi għadda l-poplu Malti Wawċi fl-2013 daqat ma jew ma femux.
jew fehmu u prova jagħtih il-ġenb għaliex minn għalih kien se jipprova din il-kampanja li mexxa l-qudiem kien ħajprova jdaħħal xi element ġdid idaħħal bastun f'nofs il-poplu minn għalih jirbaħ xi ħaġa. U dak il-messaġġ ma fehmux jidher illi għattieni darba sfortunatament tkun sfortuna kbira li nagħmlu xi ħames snin bħal erba' snin illi għamilna jidher li ma tantx fehmu waqqas issa wara din it-tieni tqaxxieret elettorali li qalgħu. Għaliex rajna ġifieri il-mod kif ħajkunu qegħdin jaħdmu, il-mod kif tkellmu wkoll rappreżentant illum anke qegħdin jaspiraw li jkunu anke parti mitmexxija tal-Partit Nazzjonalista rajnihom daw fi Brussell fil-waqt waqt id-diskussjoni, waqt l-attakk fuq pajjiżna daw minn flok jippruvaw jikkalmaw daqsxejn is-sitwazzjoni għall-inqas forsi mhux qed ngħid m'aħniex qed nippretendu li daw imorru ifaħru l-Gvernu. Jidilkuna, jidilkuna biex xema. Hemm sistema. Imma li tispiċċa, imma li tispiċċa tattakka lill-pajjiż. Again, wara illi l-poplu reġa' ta' vota sfiduċja ieħor għaliex ma jemmix fil-messaġġ jekk dawn jidhru illi għattieni darba konsekuttiva ma ħadux il-messaġġ. Imma aħna ħanippruvaw xorta nitfgħuhom fit-triq it-tajba jekk huma jekk l-Oppożizzjoni, jekk it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tkun qiegħda titfa' ħatab. Tal-ħdur għal-odju u l-mibed, aħna ħankunu għedin inkomplu, najtu l-istess sajta li għajjatna mill-2013 dik, illi dan il-poplu għandu jkun poplu wieħed maqut, poplu għet li jaħdem fl-imkien, Malta li tkun ta' kulħadd. Ejjan segwu it-tieni parti mid-diskors tal-President għaliex tajjeb li ngħidu din huwa diskors ikun preparat mill-Gvern, però f'dan il-każ ukoll din is-sena l-ewwel darba kien diskuss mal-President ġifieri kien qed taħt tgħid minn qabel, però ejjan segwu din il-parti tad-diskors fejn il-messaġġ tal-Gvern kompla joħroġ b'aktar moċċar. F'pajjiżna popolazzjoni taf tit inqas minn nofs miljun ruħ ma nistgħux ninfirdu bejn kuluri. Jew jekk aħniex Maltin jew Awċin, jew jekk aħniex minn naħa ta' fuq. Jew minn naħa ta' isfel ta' Malta, jew jekk aħniex ġejjin minn familji, sinjuri jew foqra. Kien enfasizzat il-bżonn li l-Gvern u l-Oppożizzjoni jaħdmu aktar flimkien sabiex jindirizzaw biex ngħidu hekk ir-realtajiet differenti li jeżistu fis-soċjetà Maltija. Issa li nafu minn huma l-membri parlamentari kollha hemm 67 membru parlamentari, temmen li dan huwa possibbli li l-Gvern u l-Oppożizzjoni jaħdmu flimkien għal ġid komuni biex ngħidu. Naħseb li ħan uħu l-okkażjoni biex nawgura lill-membri parlamentari kollha eletti ġifieri li telgħu u nawguralhom li jkunu fidili lej il-ġurament li jkunu ħadu. Il-ġurament tal-nomina tal-ħatra ta' membru parlamentari tkun li inti tkun fidil lej pajjiżek. Meta tkun lej qed ngħidu hekk ma jfissirx li inti ma jkollokx l-opinjoni tiegħek u l-perspettivi tiegħek fejn trid l-affarijiet li jimxu l-quddiem. U naħseb il-President fil-diskors tagħha li tajjeb hekk nagħmel naqra sajt id-diskors tal-President ikun qed jingħata mill-President għax il-President hija il-kap ħanaj suprem tal-Parlament. Imma fl-aħħar mill-aħħar huwa il-Gvern l-Eżekuttiv fid-distinzjoni li għandna bejn l-Eżekuttiv aħna u l-istituzzjonijiet l-oħra li għamlu d-demokrazija ta' pajjiżna huwa l-Gvern li jrid iħabbar il-programm tiegħu. U tajjeb illi nifmu li fil-diskors kollu tagħha tal-President wieħed jinnota li kien dal-laqgħet iktar li huwa forward looking. Mhuwiex lista ta' dak li sar, it-tajjeb li sar, imma huwa diskors li ħajkompli jibni fuq dak it-tajjeb li sar. U allura huwa diskors li fil-qosor tiegħu naħseb huwa sinifikanti li anke d-diskors mit-tron jew tal-President kien qasir għax illum kan qegħdin nitkellmu li fi parti mir-riformi tal-Parlament huwa li d-diskorsi fil-Parlament tal-membri jien niftakar l-diskors kien ikun mill-inqas tliet kwarti u jekk trid tista' tieħu siegħa u nofs jekk tkun sport. Jiġifieri llum niżel ħar 30 minuta u l-speaker qal għandu jinżel għal 20 minutes. Naħseb huwa tajjeb għax tkun parti wkoll ta' riforma parlamentari. Riforma parlamentari qed tinħass mhux biss jekk ikunux full time jew lemma x'għandu iktar ikun l-iktar importanti fil-Parlament. Huwa parti mill-proċess ta' tibdil kollu illi naħseb huwa rifless anka fid-diskors. Rajna allura kif l-aġan semmi l-ekonomija tagħna ħa tibqa' vibranti u tibqa' mixja l-qudiem.
b'inizjattivi ġodda bħolqien ta' oqsma ġodda ekonomiċi fit-tisħiħ tal-edukazzjoni u taħriġ il-ħaddiema, l-enfasi li il-paga tiebet, l-enfasi li il-vaganzi ħajerġgħu jittieħdu tal-ħaddiema l-public holidays over dal-perjodu terba snin, dak huwa allura fejn inti għandek ekonomija soċjali, ekonomija mhux biss li tħares lej il-profitt, dan huma prinċipji importanti għalhekk il-Prim Ministru jitkellem dejjem fuq il-prinċipji għax huma dawn illi jilluminaw u jnebħu id-deċiżjonijiet li jittieħdu. Meta inti qed tgħid li ħan tiżdiet il-paga minima wara 25 sena, dik hija landmark ta' 25 sena. L-paga minima kien għamilha gvern Laburista fis-71 kontra kull oppożizzjoni qalu l-pajjiż ħajfalli milli tagħmel paga minima. Niftakarha sew kont fit-teenagers naqriżar mill-kollega tiegħi dak iż-żmien. Imma kien hemm kriżi sħiħa ta' din li l-pajjiż ħajqolqu l-fabrik u raħat ħajtla. Ma ġara xejn minn dan għax it-titjib tal-pagi li. U wara 25 sena kellna għandna l-ewwel żieda struttura kif din il-paga minima tiżviluppa ħallitejn lill-familji li huma fil-livell iktar baxx jitilgħu il fuq. Neħħejna kull inkwataxxa fuq il-paga minima għax dawn naħduhom for granted u nibdew ninsewhom. M'għandniex ninsew dan huma landmark li wieħed jibni effettivament fuqhom. U issa wkoll tal-public holidays fejn inti tagħti iktar żmien fejn biex il-familji tieħu l-forma li tittieħu li nirrikonoxxuha bl-iktar mod liberali, imma daw il-familji jkunu jistgħu jgħixu flimkien jaqsmu li dejjed jitkellmu ftit kollhom ftit ħin liberu f'soċjetà li qed tinbidel u hija impenjattiva. Imma mbagħad biex wieħed forsi jsemmi kemm kien misguided il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar tliet snin, ħan semmi żewġ każijiet li huma lampanti. Fuq l-Università l-American University. Kemm x'kampanja saret li ma rridux issir inkeċċuhom il barra qattaw il-kuntrat tfawhom dat-teddit kollu li huwa ħażin għall-investiment barrani jagħmel ħna ħsara kbira. Kulħadd jgħidlek ċed jiġri Malta dawn baqas il-pajjiżi mill-iktar dittatorjali ma jagħmlu għandhom l-affarijiet. Illum qed tgħid qed tofri b'sabba 100,000 boros ta' studju għall-istudenti Maltin primarjament l-iktar mill-kottoniera. Fuku dak ma kienx jista' jsir, fuku dak intilef. Ġifieri mela approċċ tagħhom ta' kontra huwa ħażin. Naħodha fuq il-famuża tal-passaport, ma sa noqgħod ngħid li il-membri kollha tal-eżekuttiv, speċjalment l-iktar li kienu dik kienu kollha apparteċipaw għax kien lukrattiv, kien hemm ħafna skużani liħ ta' flus, imma l-fatt li llum hemm iktar minn 300 miljun mingħajr ma l-gvern qabba taxxi anzi naqqas it-taxxi ma qegħdin hemm biex nużawha mar skop għal fond soċjali, għal ġid soċjali jista' jkun f'saħħa, jista' jkun f'edukazzjoni, jista' jkun f'housing, jista' jkun biex insaħħu l-pensjonijiet. Wieħed jara allura kemm kien fit-triq tajba il-gvern Laburista u xi żbar gvern kien in-Nazzjonalista meta kien bin-negattività tagħhom meta qegħdin nitkellmu aħna li jkunu kostruttivi li inti biex tkun kostruttiv mhux tgħid le. Biex tkun kostruttiv ti tgħid jien ara dir proposta fil-prinċipju issek ma taqbilx fil-prinċipju nifhmek nirrispettak jekk inti għandek il-prinċipju li dak assolutament kontra u tibqa sostnija. Dak huwa temp ta' prinċipju. Imma li inti qed tgħid le jien li jkolli dħul fil-pajjiż mela ma jkun hemm pis ta' taxxi naqbel miegħu dak huwa l-prinċipju ma taqbilx inniżbit taxxi ma xort għandek dħul biex tagħmel l-obbligi soċjali u r-responsabiltajiet. Mela din hija xi ħaġa tajba, ejja nagħmel kif ħanirranġawha. Dik jien naċċettaha għax dak huwa l-iskop tal-Parlament. Tal-Parlament mhux ikollok preżenza fil-Parlament, mhux biex tmur tagħmel preżent fil-Parlament, ma biex inti tanalizza tikkritika b'mod kostruttiv anke dak li jkun qed jipproponi l-gvern billi tissuġġerixxi lill-Ministru jgħidu sma dil-ħaġa kissir hekk f'dat dettall mhux aħjar. U għalhekk imbagħad jiżviluppa iktar ir-rwol tal-kumitati fil-Parlament. Jiġifieri il-diskors kollu kien imsejjes fuq daw il-prinċipji li provajt nispjega fil-qosor biex iwassal lil dan il-pajjiż jekk issa l-kampanja elettorali l-pika għaddiet, issa u r-riżultat kien qiegħed hemm, issa kulħadd jagħmel l-analiżi tiegħu, min jagħmel l-analiżi ħażin hija r-responsabilità tiegħu. Imma r-riżultat qiegħed hemm. Issa ejja ħarsu l quddiem ħalli l-isfidi li għandna quddiemna in the next 5 years aħna nindirizzawhom u nirbħuhom għax l-isfidi li għandna aħna jorbtu ma l-isfidi li għandha quddiemha anka l-Unjoni Ewropea, ma ninsiex dal-aspett li aħna parti mill-Unjoni Ewropea u l-kontribut li tista' tagħmel Malta anka bħala l-iżgħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea raj nieħdew is-siċċur tal-Presidenza, ma qalunniex bravi l-kelma ħanajt hekk imma ma faħrunix. Imma faħruna għax tajna fis-sustanza kemm l-affarijiet
idejat tajbin fuq prinċipji, sada kien fuq element ta' liberalizmu, sada kien fuq idejat ta' ħarsin tal-ħaddim, sada kien ukoll fuq il-prekarjat. Ġifieri rajna dan kollu b'mod kollettiv u llum naħseb irridu nimxu l-hemmhekk. Alex inti żagħżugħ, President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, naħseb tista' titkellem sew fuq l-irwol li kellhom iż-żgħażagħ matul din il-kampanja elettorali wkoll ġifieri rajnhom b'irwol ċentrali ħafna, però iktar milli ġara sa' issa. Il-Grupp Parlamentari Laburist għandu numru tuċuħ ġodda ħafna minnhom żgħażagħ u rajna anke li l-Prim Ministru għafdalhom ċertu responsabiltajiet, ġifieri mhux kienu eletti biss imma ġifieri jafda fihom. Kif taħseb li dan kollu se jaffettwa l-ħidma li se tkun qed issir matul is-snin li ġejjin il-fatt li għandek grupp parlamentari żgħażugħ ħafna tuċuħ ġodda responsabiltajiet ġodda? Jiena ngħid tisma' kemm aħna xxurtjat bħala partit, bħala struttura wkoll mhux biss grupp parlamentari imma l-istrutturi. Anka fil-partit, l-istrutturi fuq bażi lokali, rappreżentanti tal-Partit Laburista f'diversi kunsilli lokali, żgħażagħ u l-elementi ġodda jiena ma ngħidx biż-żgħażagħ. L-idea li jisma' li jkollok iż-żgħażagħ li jieħdu over u jqaċtu minn għandu esperjenza dik mhux l-idea li nbuttajna. L-idea li jinbotta Joseph Muscat li nimbutta bħala partit, imma dik li jkun hemm reġenerazzjoni li jkollok nies ġodda enerġija ġdida. Illi tidħol fil-livelli kollha bħala Forum Żgħażagħ Laburisti dik kienet xi ħaġa li dejjem imbuttajna, kienet xi ħaġa li dejjem jiena ngħid l-ikbar ħidma tagħna ma tkunx il-kampanja elettorali, dik hija xi ħaġa il-kampanja taż-żgħażagħ li għadna kemm rajna ftit ftit tal-ġimgħat ilu, illi l-iktar li tingħata promotion, l-iktar li jkollha kamera sfuqha, l-iktar li ħadd ovvjament jitkellem fuq għax kampanja elettorali, imma l-groundwork ix-xogħol li jsir qabel dik li jisma'. Il-res u aktar żgħażagħ ġodda, aktar elementi ġodda sabiex jiffurmaw u jidħlu fl-istrutturi tal-partit. Illum tista' tgħid għandek President tal-Partit Laburist huwa żgħażugħ, għandek maġġoranza assoluta tal-kunsilli lokali li huma mmexxin mitmexxija Laburista huma kollha maġġoranza kbira ħafna li huma żgħażagħ kemm ta' sindki, kemm ta' viċi sindki, kellna numru ta' kunsilliera kbir. Żgħażagħ li ġew eletti għandna success rate aħna bħala partit mill-aħħar elezzjoni ġenerali ta' xi 89% ta' żgħażagħ kollha li jikkontestaw li jiġu eletti. Jiġifieri dik tittara wkoll il-fiduċja li l-elettorat tagħna jagħti fiż-żgħażagħ tagħna. Xi ħaġa li ġiet riflessa wkoll fl-elezzjoni ġenerali kellek ammont kbir ta' żgħażagħ li ġew eletti għall-ewwel darba. Jekk għandek Clint Camilleri, Byron Camilleri, Clifton Grima. Ian Borch li reġa' ġie konfermat, Silvio Xkembri, dan huma kollha kandidati minnhom ġew ikkonfermati u hemm minnhom li ġew eletti għall-ewwel darba li għandek il-wieb tal-gvern li huwa żgħażugħ ta' 30 sena. Illi għandek segretarju parlamentari, il-Ministru fil-Leġislatura l-oħra kien segretarju parlamentari Ian Borch, illi llum il-Prim Ministru għafdaħ bl-iktar basket diffiċli, l-iktar basket ej, l-iktar responsabilità kbira, bi proġett maġġuri li wkoll issemma fil-diskors anke tal-President huwa wieħed mill-punti ewlenin li fuqhom dal-gvern ġie elettu nafu xi sfida kbira hija dik li il-font ta' 700 miljun sabiex jiġu rranġati it-toroq f'pajjiżna jinbnew mill-ġid huwa proġett kbir illi ġie fdat f'idejn żgħażugħ. L-istess żgħażugħ li il-co-pilot tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni fil-kampanja elettorali li għaddiet qatlu ismu qatt kwiet qatlu għax inti għadek żgħir. Jisak ma tifhimx. Ara differenza bejn il-partiti mhux ta' bxej li dan il-partit jibqa' jirreġenera ruħu u jibqgħu jidħlu u jiġu afdati aktar żgħażagħ. Għandek Silvio Xkembri għegħej illi jingħata dekasteru wkoll importanti ħafna sensittiv ħafna li fuq il-Partit Nazzjonalista fetaħ il-kanuni kollu tiegħu is-servizzi finanzjari. Għandek il-Clint Camilleri, deputat ġdid għawċi, illi nata wkoll ir-rwol ta' segretarjat parlamentari. Clifton Grima, again, żgħażu ieħor ta' 32 sena, illi ġie fdat ir-rwol is-settur ta' żgħażagħ u l-isport. Jiġifieri dan tara l-fiduċja kbira illi kemm il-Prim Ministru, kemm bħala struttura ta' partit, din jiena taw iż-żgħażagħ. U jiena ħafna nies bħalissa tgħidulek isma' madha fi kemm jien inkwetata għax issa l-Prim Ministru qal lilna isma' di ħadtkun l-aħħar leġislatura tiegħu x'ħa jiġri minn dan il-partit. Imma jiena dak il-messaġġ tiegħi lit-telespettaturi hemm barra jiena bħalhom nixtieq lill-Prim Ministru jibqa' hemmhekk
mux għal dil-leġislatura, biss imma l-tawaraja u tawaraja. Imma dan il-partit, ija xewqa ta' kulħadd, dan il-partit huwa partit bi strutturi b'saħħithom ħafna, partit b'elementi tajbin ħafna, partit li baqa' jirriġenera ruħu, partit totalment differenti mill-Partit Nazzjonalista li llum il-ġurnata daw l-ikbar question mark li għandhom hija anke kif ħajintlew il-karigi ta' tmexxija tagħhom. Illum il-ġurnata qasa għandek tista' tgħid żewġ kandidati li tgħid isma' dawn huma ċari illi se jikkompetu kontra xulxin għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dawn sa ħansetra spiċċaw kellhom imorru barra mill-istrutturi tal-partit, jippruvaw iġibu persuni totalment aljeni ġodda għas-sistema tal-Partit Nazzjonalista li huma membri parlamentari li qatt kienu kandidati, li qatt kienu involuti fl-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista biex tara fuq naħa parti trik b'elementi ta' żgħażagħ, b'elementi ġodda, b'elementi li jkomplu jdaħlu enerġija impetu ġdid kemm fil-Gvern u kif ukoll fuq il-partit u fuq in-naħa l-oħra Partit Nazzjonalista li baqa' magħluq fih innifsu, Partit Nazzjonalista li qatt ma għafda li żgħażagħ u elementi ġodda sabiex jidħlu u jinvolvu ruhom, Partit Nazzjonalista li baqa' mibni biss fuq il-ġerarkiji tal-familji, fuq il-familji li jridu jibqgħu iżommu l-potera kosta kollox. Jiena ngħid familji li ħareġgħu jirabu ir-rwol ċentralissim ukoll issa fil-ġirjal għat-tmexxija u sabiex jimlew il-kargi kollha li dbatlu wara r-riżultat elettorali diżastrus illi affaċċja l-Partit Nazzjonalista. Qabel nagħlqu din il-parti ser nerġgħu naraw l-aħħar klippa fil-fatt tal-President klippa numru 8 sabiex naraw kif għalqet il-messaġġ tal-aħħar President. Bażikament għalqitu bl-istess mod li bdietu il-messaġġ ta' da appella l-laqda anki f'kuntest ta' maturità jien segwa flimkien. Hemm diskussjonijiet profondi li jeħtieġ isiru fosthom dwar il-possibilità li deputati parlamentari eletti jingħataw l-għażla li jsiru full-time. F'dan il-kuntest ukoll u anke biex il-parlamentari jkollhom sens akbar ta' responsabilità fid-diskorsi tagħhom, għandha tiġi diskussa l-possibilità li jiġi riformat l-hekk imsejjaħ privileġġ parlamentari u titneħħa l-immunità parlamentari. Dawn huma riformi li għandhom jitmexxew mill-uffiċċju tal-Speaker. Riforma oħra maħsuba biex isaħħaħ il-prinċipji ta' kontabilità u meritokrazija hija dħul ta' liġi li tara li ambasċaturi u persuni li jokkupaw karigi ewlenin f'awtoritajiet regolatorji jitpoġġew ta' skrutinju parlamentari. Kummenti konklusivi minn naħa tagħkom it-tnejn nafu li l-aġenda parlamentarja waħda twila mhux ħażin l-ewwel liġi li mistennija tgħaddi liġi ta' żwieġ indaqs il-lejla fil-fatt imma ovvjament hemm manifest elettorali sħiħ mistenni biex jibda jkun attwat. Kif taħsbu illi snin li ġejn se jwaslu għal aqwa żmien ta' pajjiżna? Eħe naħseb l-ewwel qegħdin naraw huwa l-programm vast li għandu l-gvern u fil-fatt li bdew bl-qatt fil-għodu fl-għaxija. Eċċetra, huwa parti li bdiet tiżviluppa ħafna u naħseb il-diskussjoni li qalet il-President dwar jekk il-membri parlamentari jekk għandhom ikunu full-time jew bl-għażla, naħseb hija diskussjoni profonda u importanti ħafna x'ħadd impatta għall-ġenerazzjoni li jmiss. Semmit ukoll u ma x'għandx naqfu dwar l-element li huwa tal-governanza forsi naħlaq fuq dan. Il-Partit Laburista, Gvern Laburista, fl-aħħar 4 snin kien l-iktar velli għamel dwar il-governanza, imma li meta jkollok governanza fuq il-fatt mhux fuq allegazzjonijiet jew fake news. Issa li ħajkun hemm il-Kummissarju tal-Etika li ħaj nispera li naqblu fuq biex inħatar għandek għodda oħra u anke wkoll il-tibdil fil-Repubblika u fil-Kostituzzjoni dwar kif għandu jiġi it-trattat meta jkun hemm allegazzjoni kontra rat, mhux jiġi ġġudikat bil-gideb bil-medja u bil-xibxi lider jaqbad il-din imma jkun iġġudikat fuq kriterji oġġettivi illi waslu għal verità fl-aħħar mill-aħħar biex il-pajjiż jimxi l qudiem irid jimxi fuq il-verità mhux fuq dak li huwa fejk jew allegazzjonijiet. Isir inkomplu ovvjament ngħixu l-aqwa żmien ta' pajjiżna għaliex dan il-partit tela fuq manifest elettorali li huwa wieħed li jolqot is-setturi kollha li ħajkompli jibni fuq is-suċċess illi bena pajjiżna matul l-aħħar 4 snin. Imma ser ikun qed imur pass oltre minn hekk anke qal il-Prim Ministru dan huwa manifest elettorali, pjan ta' ħidma issa m'għadux manifest, li huwa wieħed ambizzjuż ħafna, it-targets huma ċari, it-targets huma kosti, issa fadal biss dak li nibdew nimplementaw. Kif matul il-leġislatura li għaddiet irnexxina nimplementaw aktar minn kważi 90% kien 89% tal-manifest elettorali li rnexxielna nimplementaw dak li wiedna f'4 snin u nofs biss.
dak li wedna nexxina nimplementaw din id-darba jiena ninsab ċert li taq titmexxija tal-Prim Ministru li bil-kapaċitajiet kbar ta' dan it-tim formidabbli kemm fil-grupp parlamentari kemm fil-kabinet ser jirnexxielna wkoll jiena ngħid niksbu suċċess akbar minn dak li nexxielna niksbu matul l-erba' snin li għaddew. Charles Mangione, Alex Libre, grazie ħafna li kontu magħna dal-għodu diskussjoni interessanti ħafna. Permina hawnhekk nagħdu faq qasira ta' reklami b'qgħu magħna. Ma dare xiġanika, skutta kissa kulli għanna. Ġriġi ta' Silvia Bazar. Ġew, ġew. Wasalna signora. Idħol, idħol. Grazie, you prosit. Ma sik salvi. Thank you. La nanżan zgusta. Uwili. Mela le ħanini. Tada. Issa s-sanam, l-Uwili. Ċempelle ta' Silvia Bazar u ġibilna saqqu jħu. L-oġo bom da' sekk. Kreditu b'xejn ma' Rettax Phone. Kull min jaqleb Rettax Phone jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn biddel in-numru. Iżomm li għandek imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed mill-ħwienet ta' Rettax Phone. Keep in touch with Rettax Phone. Terminu kundizzjonijiet japplikaw. OSS saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. Ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta. 21-561-742 għal Għawdex. OSS, Iżwar Street, il-Marsa. Thomas, Thomas, wake up, Thomas! Wake up, Thomas! Selen! Mandek xħin u trid tevita traffiku? Għamel ix-xirja online fuq sparklimage.com.mt u nieħdu ħsieb li waslulek l-ordni sa wara l-bib. Il-prezzijiet ta' Sparklimage għalik minn fejn trid u fi xejn trid. Nisa tad-dar, kienu. Jimmorru jgħadmu pala bħamiz, ġifiri, u biex jgħixu l-familja taħħom. Inħarsu l-fuq, ħarsitna l-fuq, hekk miftemi, hekk maqbuli, hekk maqudi. Il-kor ħenin, isuq nassuq, intelqu l-fuq, lejn l-ogħla prezz, kwalunkwe mezz. Telli għal-fuq, lejn il-progress, l-ebdar igress, l-aqwa suċċess, l-ikbar possess. Balzunetta Towers, l-aktar kabare imqareb ta' Malta. Fuq barra, fi Pjazza Teatru Rjal, mil-11 sa' 16 ta' Lulju. www.balzunettatowers.com jew 212-3216. Mil-Rendi, sanaraw għadix dan ir-raħal żgħir għandu daqs ta' nxofri lill-Minizuru. Mil-Lekżajf ta' Sliema, sanħoġu lejn it-Torri tal-Madlina, fejn se nozzu fuq ajruplan Ingliż li jinsab ftit il-barra minn xatt il-baħar. U mill-bajja ta' San George se nsajru flimkien max-chefs tagħna bil-laħam tal-ħaruf u klamari. Dan u aktar f'maddaqatajn l-erba' li ġej fi 8:15 filgħaxija. Repetizzjoni il-ħadd fl-10 ta' filgħodu. Lura fl-studio kifet fil-bidu ta' dan il-program dinja l-aħħar ġimgħa illi se nkunu qegħdin naqdu magħkom b'għan News Breakfast għaliex bħalma jidhri kull sena tasal fit-tmiema l-iskeda. U propju f'din l-aħħar ġimgħa l-aħħar ftit minuti ta' kull program ser niddedikawhom biex nitkellmu ma' nies li ma jidhrux għaliex dejjem jiena u ż-żewġ kollegi tiegħi nidhru hawnhekk nippreżentaw, però huwa x-xogħol ta' ħafna nies minn wara l-kwintilli li kieku ma kienx għalihom żgur illi dan il-programm ma jkunx possibbli. Illum propju l-aħħar programm tiegħi għandi mi għaj l-direttur Jordi De Bono. Bonġu Jordi. Bonġu Trisha Lilek u l-tispettaturi kolla ta' 1HD. Forsi għandu ma jaf, xinu xol ta' direttur li għalnet, xinu xol għakawnek? Xol ta' direzzjoni, pratikament u għalli taqqa tinti l-istampa,
għal-mod kif tidher ovvjament għand il-telespettaturi. Ma għal-forsi inti din kienet l-ewwel esperjenza tiegħek magħna, ġifieri aħna konna tim ġdid għalik, preżentatur ma kontx tafhom forsi anki hawnhekk il-kollegi l-oħrajn. Kif kienet l-aspettativi tiegħek għal fatt li taħdem ma' tim ġdid, kollox ġdid? Kienet avventura. Avventura l-fatt li kif qed tgħid inti qed taħdem ma' tim ġdid, tiltaqa' ma' nies ġodda, tiltaqa' ma' nies b'kapaċitajiet differenti, rajt anki nies li kibru f'dawn id-disa' xhur. Prosit lilek la waħda wkoll u ġifieri Jessica u Stefan kienu disa' xhur li ħadd gost naħdem. Onestament aħed tkun kmieni fil-għodu biex ovvjament titwassal l-aħbarijiet u ovvjament il-ġejjed korrenti li jkun ta' dik il-ġurnata jew tal-ġurnata ta' qabel. Però hija esperjenza sabiħa. U kien hemm xi moment jekk li spikkaw li tgħid aħed dak il-programm jew dik xi ħaġa partikolari nibqa' jien naħseb l-isbaħ perjodu kien il-perjodu tal-kampanja. Il-perjodu tal-kampanja kienet għalija kienet l-ewwel esperjenza li ħdemt kważi kampanja sħiħa għalfatt li kelli nsifer barra minn ġtutna l-aħħar ġimgħatej, però li tkun qed taħdem hawnhekk bla waqfien. Minn sbieħ kmini fil-ħodu, satart fil-ħaxija, ġviri, u dejjem qed tistenna xi ħaġa ġdida ġejja. Ma tafx ħassib ma wiċċek fil-ħodu. Eżattament. X'inhu ma l-iktar sfidi li sibt l-ewwel semmejt forsi għax titqum kmini, anzi l-irġiel għawek ma spunt ngħid li għan-nisa tkun ħafna żjed diffiċli għax l-irġiel intom anke eżempju qed insemmu semmejt l-ewwel lil Jessica u Stefan. Stefan jiġi hawnhekk nofsi qabel hekk ikun kal. Imma n-nisa ovvjament qed tippreparata xi iżjed ċar make-up ilbis iktar preparamenti. X'inhu hekk l-iktar sfidi li sibt inti? Sfidi, kultant forsi għal-bidu, forsi anki sakemm bniedem anki jkun jifhem x'inti tixtieq bħala direttur biex ovvjament twassal il-prodott finali lit-telespettaturi, però mbagħad dement li bniedem kulħadd ovvjament jibda jkopera biex inti taqgħad il-prodott finali, fl-aħħar mill-aħħar mbagħad huwa soddisfazzjon li tara dak ix-xogħol ħireġ fuq l-istazzjon. U x'kienet l-isbaħ ħaġa minn din l-esperjenza kollha? L-isbaħ ħaġa, kien hemm ħafna. Kien hemm ħafna, ġifieri jekk tibda semmi tistogra tħalli xi ħaġa barra triċa. U hemm ħafna nies ukoll dan huwa tim maqut ux vera, forsi hekk l-aħħar spunt. L-għodwa tiegħek kif tkun meta tkun tiġi hawnhekk xogħol ġifieri ta' direttur tgħidil naf tiġi ġri minn wara l-kwinti għax aħna nafu li il-programm jibda fis-seba' però nies bħal Ġordi u ħafna oħrajn ikunu hawnhekk ferm qabel biex jaraw li kollox fostu x'jiġri f'dak il-ħin ta' qabel inkunu hemmhekk b'mod dirett. Prattikament ovvjament tidħol fil-għodu tixgħal l-control room, tiġbed il-materjal ovvjament ta' dak il-programm li tkun qed tagħmel. Ovvjament tidħol l-studio tara dawk kollox sewwa, rajt kamera żwekk, mbagħad ovvjament jisir il-ħin titkellem naqra fil-każ tiegħi nitkellem ovvjament mal-ħaj preżent tal-programm. Mbagħad ovvjament jidoqqu s-seba' u tlaqna bis-sigla tal-programm. Ġordi, grazzi ħafna lilek. Minna tiegħi dan kien l-aħħar programm ta' din l-iskeda kienet esperjenza mill-isbaħ esperjenza ġdida li hawn kollha li x'kien l-ewwel darba li qed nipproduċi u nippreżenta programm anki b'mod dirett. Nirringrazzja ħafna lill-kollegi tiegħi Jessica Sultana u Stefan Borx minnhom żgur ma kienx possibbli li nippreżenta dawn il-programmi kollha. Nirringrazzja ħafna lill-kru kollu ta' One News Breakfast minnhom ukoll żgur ma kienx ikun possibbli mhux biss Ġordi ma ħafna iżjed nies li jaħdmu wara l-kwinti. U matul daw l-erba' tiegħi mill-libaqa' ser inkunu qed niltaqgħu oħrajn jekk huwa kamera person jew forsi il-presentation officer. Jiġifieri dawn huma nies li ma jidhrux imma mingħajrhom programmi bħal dan żgur ma jkunx possibbli illi jitwaslu hemm barra għandkom. Nirringrazzja wkoll lilkom li ta' kuljum isseguna, forsi l-iktar nies li anke ma nafhomx però jagħmlu kuntatt miegħi fuq Facebook jew jarawni barra u jgħidulli, jiġifieri dawk huma affarijiet li lilna jagħtuna kuraġġ inkomplu waslulkom hemmhekk l-aħbarijiet kif jidhru. Fakarkom dejjem biex issegwu l-portal one.com.mt għall-aħħar aħbarijiet. Grazzi tal-li kontu magħna, nsellmilkom.